Il-qorti semet kif ir-raġel ta' Mildrida Zoppardi ma jiftakar xejn mill-momenti li segwew l-impatt fatali li wassal għal mewt ta' martu. Minn kif seħ l-inċident huwa spiċċa jissilet għal ħajtu u biġrieħi f'rasu. U l-aħħar ħaġa li jiftakar kienet li qam fl-isptar u li wara ġie infurmat mill-pulizija u mit-tobba dwar dak li kien seħħ. Dan ħareġ meta komplit tinstema il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Benjamin Ketkuti, soldat ta' 23 sena minn raħal ġdid li qed iwieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' qtil involontarju f'inċident li seħħ f'Lulju li għadda. Ir-raġel ta' Mildrida Zoppardi qal li hu martu kienu waslu bil-karozza u ipparkjaw u li hu kien baqa' bil-qiegħda fis-sit tax-xufier filwaqt li martu niżlet biex tpoġġi xi affarijiet fil-bagoll. Ftit wara seħħ l-impatt iżda minn dak il-mument il qudiem ma jiftakar xejn aktar ħlief li qam l-isptar u sar jaf x'ġara permezz tal-awtoritajiet. Xed ukoll l-eks assistent kummissarju Denis Tewma illi qal li l-karozza Subaru Impreza li kienet involuta fl-inċident kienet irreġistrata fuq in-nannu tal-akkużat iżda Benjamin Ketkuti kien sewwieq awtorizzat tagħha wkoll. Il-karozza kellha polza tal-assigurazzjoni, iżda ġie spjegat li l-akkuża ta' sewqan mingħajr insurance qamet minħabba li l-polza ma tkoprix sitwazzjoni fejn is-sewwieq ikun taħt l-influwenza tal-alkoħol. Ketkuti qed jiġi mixli wkoll li jikkawża ġrieħi gravi lir-raġel tal-vittma li dan seħħ b'negliġenza li għamel ħsara lil diversi vetturi oħrajn u li naqas milli jipprevjeni reat minkejja li huwa uffiċjal pubbliku. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukat Darling Grima mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali assistita mis-Supretendent Nicola Zvella. L-akkużat huwa assistit mill-avukati Franco De Bono, Artera Zoppardi u Jacob Magri filwaqt l-avukat Lara Dimitrievich qed tidher f'isem il-familja tal-vittma.